Skont studju li kien sar fl-2007 ikkummissjonat mill-Gvern sa tmiem din is-sena suppost li fi Smart City se jkun hemm jaħdmu mal-2800 persuna. Madankollu dawn l-impjiegi ma immaterjalizzawx u sal-lum fi Smart City hemm biss ftit kumpaniji li wħud minnhom kull ma għamlu kien illi ċaqilqu l-uffiċini tagħhom minn post ieħor f'Malta. Il-verżjoni li ħareġ biha l-Gvern nhar il-ġimgħa hija li d-dati oriġinali kellhom jiċċaqalqu. U dan wara li fi kliem il-Ministeru ta' Ostingat, responsabbli mill-proġett ta' Smart City, il-Gvern kien marbut li sa tmiem l-2008 jneħħi l-pumping station ta' drenaġġ ta' Witammiq iżda dan għadu ma seħħx sal-lum 3 snin sħaħ wara. Il-Ministeru ta' Ostingat tefa' ħtija fuq il-MEPA illi mill-2008 sal-lum kienet taqa' taħt responsabilità tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Qal li l-pumping station ma tneħħitx għaliex għadhom ma ħarġux il-permessi min-naħa tal-MEPA. Dan jikkontrasta ma' dikjarazzjonijiet tal-Ministru Ostingat innifsu illi meta tnieda il-proġett ta' Smart City kien qal li l-permessi tal-MEPA se jitpoġġew fuq il-fast track. Madankollu fi żmien 48 sija l-verżjoni ta' kif qed jiżviluppaw l-affarijiet dwar Smart City inbidlet ta' taħt fuq. Tant li fi stqarrijiet maħruġa l-ewwel il-ħadd war nofsinhar u imbagħad it-tnejn war nofsinhar l-istess Ministeru ta' Ostingat saħaq li l-bina ta' Smart City għaddej pass aktar maġġel milli kien skedat. Minkejja li l-impjiegi imwiegħda għadhom ma jinħolqux, il-Gvern raġa' ddeskriva l-proġett ta' Smart City bħala l-attrazzjoni imwiegħda għal eluf ta' impjiegi fis-settur tat-teknoloġija. Il-Gvern ammetta li waqt li l-iżviluppaturi tal-proġett u naraw l-impenji kontrattwali min-naħa tiegħu huwa waqa' lura għal dak li hu t-tneħħija tal-pumping station. Quddiem dan kollu il-kelliem ewlieni laburista tat-teknoloġija tal-informatika Michael Farrugia qal illi fl-interess ta' żgħażagħ li qed jaraw futur bil-proġett ta' Smart City, il-Gvern għandu jagħti spjegazzjoni ċara ta' sitwazzjoni fil-waqt illi tintrefa' ir-responsabbiltà.